لهنك نسمع سيا كلمو لهيا بيش نجي عندك نشوف يمكن إصبح منا تعلنيبك في لودو إصبح من للخنا في الريحة أطفال لهنك مسما سيا كلمو لهيا بيش نيجي عندك نشوف يمكن Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Jiena l-ħaqqa tnara l-wiċċek meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla binweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Inti li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulejh ħniena. Inti r-raj it-tajjeb tagħna li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudis jab suffraġġju tal-uħ għaddej tiegħek Sofi Korser. O Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u b'hekk jerġgħu jisibuha. Għamel li kull min jistqar li huwa nisrani, ibiet minnu dana li jtebba l-isem tiegħu u jfittex dak li għamillu ġieħ bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej, meta kien tfajjel Izrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt lill-libni, imma aktar ma sejjaħtilhom aktar dbedu minni. Offrew sakrifiċċji lil Baalim u baħru quddiem l-idoli. Kont jien li lill-Efraim allimtu jimxi, erfajthom fuq dirajja, iżda huma marfux kemm kont ħadd ħsiebhom. Biħbula ta' bnedmin jien ġibitthom brabtiet ta' mħabba u kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddieħ u lejja imil nitmaħħa. Daret għalija qalbi, tqanqlet bil-bosta ħnienti, le ma nħaddimx il-kollha mħeġġa tiegħi, le ma nerġax inġib fix-xejn l-Efraim għax Alla jien u mhux bniedem. Jien f'nofsok il-qaddis, jien ma niġix biex neqred. Il-kelma tal-mulej. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. U rajta Izrael għati widen int li qiegħed fuq il-kerubini, għajjem il-qawwa tiegħek u wejja ħassalvana. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġa' ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara u żur il-din id-dilja, ħuħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jint kabbart għalik. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Alleluja, alleluja. Alleluja. Iż-żmien huwa mitmum,
Indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom sejrin x'għandru għejdu lis-saltna tas-sma waslet, fejqu l-morda, qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu xjaten, b'xejn ħadtu u b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa qatri la żewġ tilbiesi, la qri u lanqas ħatar għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu, araw ikun xemm min jixraqlu tmorru għandu, u ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemmhekk. Meta daħlu f'dar, selmu lin-nies tagħha, u jekk tkun dar li jixirqilha, ħajjiġi fuqha islim tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqilix, ħajerġa' lura għandkom islim tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqawkomx jew ma jismax minn kliemkom, uħorġu l-barra minn dik id-dar jew il-belt u farfru it-trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsib qasir fuq il-Vanġelu. Eżis il-missjoni li Ġesu ħalla fidejn id-dixxipli kollha tistrieħ biss fuq il-qawwa talla. Jiġifieri dawn għad-dixxipli li sejrin imorru qalb in-nies, ikun hemm min jemminhom, ikun hemm min jgħaddihom biż-żmien, ikun hemm min jitħaq bihom. Ġesu qallhom mill-ewwel: taqtawx qalbkom, jiena nkun magħkom. U propju għalhekk li Ġesu jgħidilhom biex ma jieħdu xejn magħhom. Din kienet sejra tkun il-missjoni mhux faċli, għax min jaħdem għal Kristu il-missjoni tiegħu mhix faċli bħalma kienet tiegħu ta' Ġesu. Tant li Ġesu kien jgħid lid-dixxipli li kien ser jibgħathom bħal naċ qalb il-pup. Tistgħu taħsbu. Però fuq kollox hekk kienet il-missjoni li kellu Ġesu. Ġesu għamel ħafna ġid, kien hemm min aċċettah, kien hemm min warbu, kien hemm min iddieħaq bih, kien hemm min kollox. Imma Ġesu baqa' miexi għal dak li ġie għalih fid-dinja. Allura huwa kien dejjem masses mill-edewa tiegħu, in-nies attenti biex jaraw jaqbduh f'xi ħaġa biex ikollhom fuq ix jixluh. Hekk kienu dawk li ma aċċettawx il-kelma ta' Ġesu. Għassa tiegħu biex mal-ewwel żball li jista' jagħmel imorru jixluh. U dak jiġri lilna wkoll. Aħna li qegħdin ngħixu hawnhekk, ikun hemm min jisimek, ikun hemm min jaċċettak, ikun hemm min jirrispettak, ikun hemm ukoll min jobodok, imma min jimxi wara Kristu irid jimxi bil-kuraġġ kollu, il għaliex ħafna drabi mhux aħna nkunu qegħdin naħdmu imma Kristu li qed jaħdem fina. U għalhekk nitolbuh li Ġesu ngħidulu: mulej Ġesu, fil-ħajja ta' kuljum tiegħi u anke tiegħek kun in dak li ssostnini bl-imħabba tiegħek. Dak li għandna bżonn, il-mulej isostnina, iqawwina bl-imħabba tiegħu. Bil-wieqfa. Miġburin flimkien f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna. Nitolbu ħinebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għall-Knisja fil-pajjiżi tal-missjoni u f'dawk li jeħtieġu evanġelizzazzjoni ġdida nitolbu.
għan nazzjonijiet li ma jirrispettawx id-drittijiet fundamentali tal-bniedem nitolbu. Għal familji mifrudin minħabba nuqqas ta' ftehim nitolbu. Għalina biex narfu dejjem it-tajjeb tal-oħrajn nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. U Alla missier, illa nitolbuk dawn it-talbit tagħna għal merti ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżunieti. Widnuk tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. ħares mulej l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikollhom kien raddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battunna bħala Salvatur feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled Marja Verġni u għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja. Għalek flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-mewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-mewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok.
u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' dil-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta u l-mulej. Kull irkopa timil, kull il-sin jistqar, Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil mnoħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lina li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtijek, kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna, ġismi huwa ikel tas-sew u demmi u xorb tas-sew. Ħenjin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie Signor Alla, inħobbok Signor Alla. Cristo
bil-wieqfa ngħidu tliet avamarijiet il-Madonna f'ġieħ 3 ijiem li damet fil-qabar. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.